Gwida l-ewwel għal tant u tant stejjer sbieħ illi ġili nisnulek dbissima, ġili anke joħorġulek xi dema żgħira, stejjer umani, stejjer li jagħmlulek ħafna u ħafna kuraġġ, speċjalment f'dan iż-żmien pjuttost straordinarju li qegħdin ngħixu. Grazzi Gwida għal dawn is-snin kollha ta' stejjer sbieħ li dejjem tagħtuna u se tibqgħu ittuna żgur. Kuraġġ Malta u għawdex. Kull meta tħoss it-tama f'ħajtek qiegħda tnin, meta l-ħolma ttir, talma tara biss fuq il-ġejjin. Kull meta taħseb li l-ħajja hija mrar, hemm fil-fond tal-qalb tmut bil-mod imma tixtara nar. Kuraġġ ħabib imħabba hemm għalik, hemm jum sabiħ li qiegħed jistennik. Kuraġġ ħabib trid nisel ġewwa